Esebizzjoni fil-Furjana ġabret taħt saqf wieħed aktar minn 400 għasfur eżotiku. Dawk li żaru din l-esebizzjoni setgħu jaraw għasafar żgħar uniċi u differenti fosthom diversi kuluri. Fl-esebizzjoni organizzata mill-Assoċjazzjoni tal-Asafar Eżotiċi eżebixxew l-asafar tagħhom aktar minn 30 persuna. One News żar din il-wirja fejn kien hemm il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Asafar Eżotiċi Jonathan Zammit. Dawn l-asafar huma asafar ikkuluriti u ġejjin minn 4 kontinenti differenti. Għandna il-Gouldian Finch illi huwa l-iktar asfur ikkolurit bil-7 kuluri ġo fih. Għal dawn l-asafar ġibna wkoll ġudikant internazzjonali mill-Italja biex jiġġudika dawn l-asafar u l-esebitur ikun jaf fejn jinsab fil-breeding tiegħu. Zammit spjega kif it-tammit ta' dawn l-asafar isir bejn Ottubru u Marzu. L-eżibizzjoni annwali qed issir fis-sena li l-assoċjazzjoni qed tiċċelebra l-10 anniversarju tagħha.